Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li Malta hija l-uniku stat membru fl-Unjoni Ewropea li tiddedika l-100% ta' riżorsi tagħha għall-immigrazzjoni. Dr. Muscat għal dan f'konferenza tal-aħbarijiet konġunta fit-tmiem taħdidiet li kellu f'Kastilja mal-Prim Ministru tar-Repubblika Ċeka Andrej Babiš. Fis-sfond tal-kriżi tal-immigrazzjoni fil-Mediterran, il-Prim Ministru laqa l-impenn ta' Babiš fejn minkejja li hemm opinjonijiet differenti dwar l-immigrazzjoni wara x-xewqa tiegħu li tinstab soluzzjoni għal din il-problema. Il-Prim Ministru rimarka li din is-sena it-traġitti fil-Mediterran naqsu bi 80% u saħaq dwar l-importanza fl-infurzar tal-frontieri tal-Afrika, kif ukoll dwar l-għajnuna li għandha tingħata lil pajjiżi li minnhom qed joriġinaw l-immigranti. The point of departure from the Maltese side is that over the past year, the number of arrivals into Europe from the Central Mediterranean route has decreased by 80%. So we must underline the fact that a number of actions have been taken, both by the European Union as a whole and also by individual member states. Il-Prim Ministru qal ukoll li bl-għajnuna tal-Unjoni Ewropea il-Gwardja tal-Kosta Libjana qed taħdem aħjar. Madankollu talab biex kull min jopera fil-Mediterran josserva l-liġijiet internazzjonali. Dr. Muscat irrimarka wkoll li d-dialogu huwa importanti ħafna u l-pajjiżi Ewropej għandhom ipoġġu bil-qiegħda u jiddiskutu soluzzjonijiet dwar il-kriżi tal-immigrazzjoni. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Ċek qal li s-sistema proposta tal-kwoti hija inaċċettabbli għaliex fir-Repubblika Ċeka hemm l-inqas rata ta' qatt fl-Ewropa. U spjega li sabiex jisibu ħaddiema, il-kumpaniji ċeki qed idaħħlu immigranti ekonomiċi minn barra l-pajjiż waqt li japplikawlhom għal permessi tax-xogħol. Semma l-immigrazzjoni mis-Sirja fejn is-soluzzjoni kienet it-Turkija. Saħaq li għandha ssir ħidma fil-pajjiżi tal-oriġini. U appella wkoll għall-qbil mal-Libja biex il-pajjiżi Mediterranji ikollhom soluzzjoni holistika. Issuġġerixxa li l-Ewropa tiddedika aktar flus biex tissolva din il-problema tal-immigrazzjoni. I think we have to look for some systematic solution, and I see the difference between the migration from Syria and the solution with Turkey, because finally we have now 5 million migrants waiting and they would like to return home. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar il-fatt li r-Repubblika Ċeka maċċettax li tieħu l-ebda immigrant minn dawk li ddaħlu f'Malta, Babiš qal li pajjiżu wera solidarjetà billi kontribwixxa f'diversi programmi tal-immigrazzjoni u ta' il-flus u riżorsi militari biex assista lil pajjiżi oħra, fosthom l-Italja u Turkija. Babiš qal li bħalissa fir-Repubblika Ċeka qed jitlu numru ta' immigranti mill-Ukrajna li jkunu għadhom kif ħarbu mill-konflitt li hemm fil-pajjiż mar-Russja, kif ukoll li hemm influss ta' immigranti mis-Serbja. Hawnhekk tenna l-importanza ta' pjan holistiku bħal dak li sar ma' Turkija biex jilqgħu għall-immigrazzjoni mis-Sirja.